L-għażliet li jagħmel l-Eżekuttiv matul din il-ġimgħa kienu kruċjali għal proċess ta' tiġdid li għaddej fil-Partit Nazzjonalista bil-ħatra tal-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista ewlenija fosthom dik tas-Segretarju Ġenerali ġdid Chris Said. Net News tkellem ma' Chris Said dwar dan il-proċess ta' tiġdid li huwa għażel li jaqsam f'żewġ fażijiet. Għalaqna l-ewwel fażi tat-tiġdid hija l-fażi li jrid l-istatut illi jkollok l-analiżi tal-riżultat elettorali, però wkoll l-elezzjoni tal-kap u l-uffiċjali l-oħra. Fi żmien 3 xhur mill-elezzjoni issa għandna tmexxija ġdida. F'Ottubru li ġej niġu għat-tieni fażi importanti tal-bidla tat-tiġdid tal-partit meta nkunu qegħdin nwaffqu inġeddu l-kumitati sezzjonali, inġeddu l-ferat tagħna u diversi inizjattivi oħra li se nkunu qegħdin nieħdu. X'inhi l-prijorità ewlenija għas-Segretarju Ġenerali ġdid anke fid-dawl tar-rapport tal-analiżi tar-riżultat elettorali li ġie diskuss matul din il-ġimgħa? Il-prijorità ewlenija bħala partit ovvjament tkun dik li nirbħu il-fiduċja tan-nies. U nirbħu l-fiduċja tan-nies billi nkunu konstantament f'kuntatt man-nies. Mela allura rridu niftħu il-bibien tagħna beraħ għal min irid jagħti il-kontribut tiegħu. Però dak mhux biżżejjed, irridu wkoll immorru aħna għand in-nies. Chris Said jemmel li waħda mill-għodot li se tkun qed tgħin lill-Partit Nazzjonalista biex jersaq lil il-poplu politika mġedda b'idejat friski hija rapport imħejji minn esperti dwar is-soċjetà tal-lum. Fi kliem Chris Said il-Partit Nazzjonalista għandu jara fil-kisbiet li jagħmel għal pajjiżna, iżda fl-istess ħin jaħdem biex ifassal politika li tħares il quddiem. Issa rridu nkunu f'pożizzjoni illi fil-waqt li nirrikonoxxu dak kollu li għamilna. Nirrikonoxxu l-pajjiż tagħna fejn wasal illum, inħarsu l-quddiem u jkollna politika ċara, politika ġdida, friska li tħares u tagħti allura viżjoni ta' fejn irridu nieħdu dan il-pajjiż fis-snin li ġejjin meta aħna jkollna ningħataw il-fiduċja tal-poplu Malti Wawċi. Dan kollu se jwassal biex il-Partit Nazzjonalista jkun wieħed iktar organizzat, partit li kontinwament ikun f'kuntatt mill-qrib man-nies, partit politika mġedda għal an wieħed dak li jerġa' jirbaħ il-fiduċja tan-nies.